Mit-traffiku kontinwu it-triq prinċipali tal-Ħamrun ħadet xejra oħra nofsinhar tal-ħadd filgħodu. Xejra li wkoll kienet tinkludi l-vetturi jekk kif 120 vettura imlew triq il-kbira l-Ħamrun. Dan wara li żgħażagħ mill-Kummissjoni Tamlin organizzaw it-tielet edizzjoni tal-Ħamrun Motor Show b'risq Puttinu Kers. Id-dilettanti tal-karozzi kellhom varjetà ta' vetturi x'jaraw minn trakkijiet għal vetturi sportivi u klassiċi. Fosthom kien hemm 20 karozza meqjusa bħala Classic Ford. Gilbert Grixti spjegalna aktar dwar dawn il-karozzi u kif flimkien ma' sħabu jieħu ħsiebhom. Il-karozzi kollha għandhom il-fuq minn 30 sena, minnhom jidejtjaw ġifieri lura minn 1927, l-ewwel karozzi Ford li ġew jeżistu, jibqgħu tilajn sal-70s prossimu dik l-epoka. Maż-żgħażagħ Tamlin u d-dilettanti tal-karozzi ingħaqad ukoll Gabriel Monreal li huwa pazjent u jibbenefika minn Puttinu Kers. Ħassejt li kelli bżonn niġi ngħinu f'ħafna attivitajiet oħra nkun preżenti biex ngħin Puttinu u nferraħ in-nies. Tul attività spikka s-sodisfazzjon fuq fom iż-żgħażagħ Tamlin li wara tant ħidma rnexxilhom itellgħu attività suċċess u jgħinu lil Puttinu Kers. Aħna nagħmluha għal ġest nobbli b'isem Puttinu Kers. Di nżardan tielet sena konsekuttiva. Kull sena dejjem nikbru u dejjem inżidu ħafna iktar karozzi u vetturi oħra internazzjonali.